Kien lejl twil ta' investigazzjonijiet min-naħa tal-pulizija f'Taqali fiż-żona fejn instab raġel mimli dmija wara li qala daqqiet ta' sikkina. Il-każ seħħ għal-ħabta tal-11 ta' filgħaxija meta l-pulizija daħlilha rapport li hemm raġel ferut fl-Għelieqi biswit l-Istadium Nazzjonali ta' Taqali. Il-vittma Bulgaru ta' 57 sena li indarab serjament b'diversi daqqiet ta' sikkina. Fil-post waslu mal-ewwel uffiċjali mit-taqsima tar-reati maġġuri, membri tal-Arajju kif ukoll tim paramediku b'ambulanza. Apart il-vittma huma sabu kuntistabbli tal-pulizija li kien barra l-ħin tax-xogħol li inserta għaddej mill-akwati u waqaf jagħti l-ewwel għajnuna. Il-vittma ittieħed b'urġenza l-isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu. Mill-investigazzjonijiet li saru irriżulta li f'daħla li tagħti għall-Għelieqi instabet il-vettura tal-vittma bidwal mixewlin ħdejha ġie innutat traċċi tad-demm. Sigħat wara il-ġimgħa filgħodu fis-7 nieqes kwart ta' filgħodu raġel ta' 36 sena residenti Ħattart kien arrestat mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit wara lejl imfittex. Il-Pulizija tal-Arajju sabu li l-allegat aggressur mistoħbi f'komun ta' blokka ta' appartamenti f'Ħattart b'xi ġrieħi f'Saqajh li saru waqt l-allegat aggressjoni f'Taqali. Ir-raġel kien arrestatu tieħed fil-lokab tal-Pulizija fil-Furjana għal aktar stħarriġ. L-investigazzjonijiet sabiex ikun magħruf il-mottiv tal-allegata aggressjoni għadhom għaddejjin. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella li ordinat li ssir inkjesta u ħatret diversi esperti sabiex jassistuha. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija qegħdin jitmexxew mit-taqsima tar-reati maġġuri assistiti mill-Pulizija tad-Distrett.